biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq, kull ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li bl-għajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. L-għodwa tajba lil kulħadd. Lilek ukoll. Insellem il-daw kollha li qegħdin issegwu din il-quddiesa mill-mezzi tal-komunikazzjoni. Insellem ukoll il-dawk li qegħdin isegwuna minn barra minn Malta. Das-sajf iltqajt ma' xi żewġ familji mill-Awstralja illi għaluli li jisegwu din il-quddiesa wkoll minn hemmhekk mill-Awstralja, nsellmulhom. Illum hija l-festa ta' San Dominku. Dominku li kien qrib ukoll tal-fundatur tagħna San Franġisk. It-tnejn għexu fil-Medjuevu, it-tnejn kienu qaddisin kbar, il-karizma kienet differenti. Ta' Dominku kienet il-predikazzjoni, ta' Franġisku kienet is-sempliċità. U kien il-Papa Onorju III li daw iż-żewġ qaddisin approvalhom ir-regola tagħhom. Jew l-aħwa fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni narfu n-nuqqasijiet tagħna u ngħidu flimkien: nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġini, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej inti għamilt lil San Dominku predikatur mill-aqwa tal-verità tiegħek. Għamel li huwa jkompli jgħin il-Knisja u t-tagħlim tiegħu jgħinna biex permezz tiegħu jidħol għalina quddiemek bit-talb qaddis tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan mal-Ispirtu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ħabakuk. Jaqgħu m'intix minn dejjem int mulej. M'intix Alla l-qaddis tiegħi li ma tmutx. Mulej,
Dan minnek sar biex tagħmel ħaq. U sħiħ daqs blata rittu jkun b'kastik. Int għajnejk safja wisq biex tara l-ħażen. Inti ma tiflaħx tħares lejn id-deni. L-għala n-nies mill-ar tħobb tagħti kasom. U żomm miskiet meta minnu ħażin jibla lil minnu aktar minnu ġust. Int tagħmel il-bnedmin bħal ħut tal-baħar, bħal bejjem ta' fuq l-art, bla sit għalihom. Huwa jtellaħħom kollha bis-sunnara u wara li jressaqhom bix-xbik tiegħu, jiġborhom kollha bil-kons tiegħu u bekk jitenna u jifraħ. Għalhekk li xbik joffrilu sakrifiċċju, jaħraq l-inċens quddiem il-kons tiegħu, għax bihom semu joktor u iklu ikun aktar u tieq. Se tiqpa tferraħ ix-xibka tiegħu u joqtol il-ġnus bla waqfien? Se noqgħod għassa f'posti, se nibqa' wieqaf fuq it-torri tiegħi, nistenna ħalli nara x'sejjer jgħidli u kif se jwieġeb għall-ilmenti tiegħi. Mbagħad il-mulej wieġeb u qalli: ikteb id-dera onqoxa fuq tavolozzi, hekk li jkun jista' jħaffef min jaqraħħa, għax id-dera isseħħ meta jkun waqta. Tistenna sa ma ttemm u ma tqarraqx. Jekk hija ddum ma tasal, int stennija, għax tiġi żgur ma tiddawwarx sa ma tasal. Ara jinfena minnu ruħu sewwa, iżda l-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek flimkien. Int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Il-mulej jisaltan għal dejjem, iwaqqaf għal ħaq it-tron tiegħu u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja, jiġġudika il-popli bis-sewwa. Flimkien, int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Ikun il-mulej kien għal min hu makkes, kien għalih fi żmien id-dwejjaq. Fik jittama min jaraf l-ismek, għax int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Flimkien, int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Għannu l-mulej li joqgħod f'Sion, x'għandru fost il-popli l-emejjel tiegħu, u li jitħallas mid-dem, jiftakar fihom, ma jinsiex l-ajjat l-msejknin. Flimkien, int mulej ma titlaqx il-min ifittxek. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Il-qari llum huwa mill-Vanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Mela f'dak iż-żmien resa fuq Ġesu wieħed raġel u niżel arkubtejh u qallu: mulej, ikollok ħniena minn ibni ila li xmarit b'tal-qamar u qiegħed ibati ħafna. Sikwit jaqa' jew fin-nar jew fl-ilma. Ġibtu lid-dixxipli tiegħek iżda ma setawx ifejquh. U Ġesu wieġeb: ja nies bla fidi u ħżiena, kemm se ndum magħkom, kemm se ndum nissapportikom, ġibuli hawn. Imbagħad Ġesu għedded bis-sħiħ lix-xitan u dan ħareġ minnu. U minn dak il-ħin stess it-tifel
fiq. Wara imbagħad id-dixxipli resqu lejn Ġesu għalihom waħedhom qalulu u għala aħna ma rnexxilniex inkeċċuh. Għalilhom Ġesu minħabba l-fidi żgħira tagħkom għax tassew ngħidilkom li kieku għandkom fidi mqar daqs żerriegħa tal-mustarda, kontu tgħidu lil din il-muntanja warrab minn hawn u mur minn hemm u kienet twarrab u ma jkun hemm xejn għalikom li ma jistax isir. U din hija l-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. It-talim tal-Evanġelju inaddafna minn ħtijietna. Mela kif innutajna llum, il-qari kollu huwa propju fuq kelma waħda. Il-kelma hija fidi. Jekk kieku jkollok fidi mqar żgħira daqs iż-żerriegħa tal-mustarda li middera hija waħda mill-iżgħar żerriegħa u tgħidilha mur minn hawn hija tirrispondik u twarrab. Darba John Lennon qal il-fidi hija teżor. Da mhux xi kardinal qed nitkellem John Lennon. Qala f'intervista f'Montreal fin-1969, jiġifieri ilu wara li kien ħalla il-grupp tal-Beatles. U qal li il-grupp tal-Beatles oriġinarjament kien band nisranija. L-iskop tagħhom kien biex iqarbu lin-nies lejn Alla. Kiteb anke songs bħalma songs tiegħu Talking with Jesus, song oħra li jisimha Amen, għandu songs bħal dawn. Dan l-aħħar segwejna wkoll il-World Cup u qrajna ħafna u rajna wkoll anke fl-istadium tal-futbol footballers u anke coaches illi ma stħawx jistqarru l-fidi tagħhom. Pereżempju rajna il-Ferran Torres. Torres huwa dak li rebbaħ il-World Cup lil Spanja. Għat-tim tagħhom nazzjonali Spanjol, Torres huwa renomat għall-fidi tiegħu huwa stess ħafna drabi jgħid kemm Alla huwa importanti fil-ħajja tiegħu. U għal tant huwa importanti li fuqu iġor salib xkejken kif ukoll ġbija tal-Madonna. Da din nitkellmu dan il-futballer li rebbaħ il-World Cup l-Spanja. Imbagħad ukoll kien hemm il-coach Luis de la Fuente, nisrani ferventi ħafna, illi anki dan ma ddejjaqx kemm il-darba fl-istadium irott is-salib, is-sinjal tas-salib. Ma ddejjaqx. U barra minn hekk ukoll fidejh jilbes il-brazzuletta li fiha hemm ukoll ġbija ta' Kristu imsallab. Kien hemm anke min rah ukoll meta ġabuh close up. U ieħor biex ma ntawwalx ukoll referi Ivan Barton. Dan ir-referi kellu jekk innutajna mas-suffara imdendla bħal keychain salib tal-fidda. U allura kull darba li beda juża s-suffara u bdiet tintwera fil-kamera, allura dan is-salib beda jintwera mad-dinja kollha. Da qed ngħidan għaliex il-Vanġelu jieħu l-ħajja meta jiena u intom nuru nagħmlu daw is-sinjali li bihom nuru l-fidi tagħna lill-oħrajn. Għaliex? Għax il-fidi hija bħal żerriegħa żgħira tal-mustarda. Ma tafx fejn sa tasal din, ma tafx fejn ħadd titħawwel u laqas tirrealizza li xi darba din sa tnibbet u tikber. U x'inhija l-fidi? Il-fidi l-aħwa ħadd ma jista' jagħmellek xi trattat jew xi priedka fuq x'inhi l-fidi. Għaliex? Għax il-fidi hija
esperjenza personali. Int tittamel esperjenza tagħha. Il-fidi la tara, il-fidi la tista' tmissa bidejk. U laqas tista' tistudja fuq il-kodba tat-teoloġija, ekkwel għaliex il-fidi hija esperjenza. Xi ħadd ieħor qal ukoll li l-fidi hija bħal muskolu. Il-muskolu x'jiġrilu? Jekk inti ma tħaddmux, jekk xi darba ksirt x'imkien, saqajk pereżempju, wara 6 ġimgħat fil-ġibs, il-muskolu ta' saqajk jirtab. U allura jkollu bżonn li inti tagħmillu terapija biex jerġa' jieħu s-saħħa. U l-fidi għal-istess, hija bħal muskolu. Jekk ma tużajiex, allura l-fidi tista' tarmija, jew tintrema weħida. Ma jekk inti tuża, il-fidi issir b'saħħitha bħal muskolu. Dan huwa t-teżor l-aħwa, bħal dak illi għalilna fil-Vanġelu, issib teżor falqa, jibih kull ma għandu u jmur ifittex dak it-teżor. Ħafna ħadu l-martirju, soffrew anke l-ħabs, anke fi żminijietna u anke għaddew torturi kbar, speċjalment wara l-purtiera tal-ħadid, u ħallew artijietom biex imorru jevanġelizzaw u taw ħajjithom. Għaliex? Għal dak li qed nitkellmu fuq illum, għal fidi. L-aħħar kelma biex ma ntawwalx, dil-ġimgħa segwejna naħseb ara żewġ avvenimenti kbar fejn jiena rajt fidi kbira taż-żgħażagħ miġburin flimkien. L-ewwel nett ġewwa Medjugorje din il-ġimgħa kien hemm il-Midifest. Huwa festival taż-żgħażagħ li jsir kull sena fl-ewwel ġimgħa ta' Wissu. Għal min jagħmel din l-esperjenza, f'esperjenzi bħal dawn jiena għaddejt minna Milta ġo Medjugorje, idena il-Midifest, hija esperjenza tal-ġen fejn żgħażagħ mill-5 kontinenti eluf jiltaqgħu flimkien u ikunu f'sinkronija waħda miġbura f'dak it-talb sabiħ. U l-oħra kienet Assisi. Aħna l-Franġiskani segwejna aktar mill-qrib. Anke mar il-Papa wkoll u kellem il-dawk iż-żgħażagħ li jagħmlu l-marċa minn tant biliet u marru hemmhekk fil-belt Assisi u din is-sena qegħdin niċċelebraw 800 sena mit-twelid mill-mewt ta' San Franġisk, it-800 ċentinarju. U l-Papa Leone nagħlaq biha ħeġġiġhom lil dawk iż-żgħażagħ biex il-fidi tagħhom juruha fil-prattika u qalilhom kif billi tmorru tmissu il-ġisem batut tal-oħrajn. U dan huwa dak li nistidel lilkom u anke lili wkoll li nagħmlu l-istess. Immorru immissu il-ġisem tal-oħrajn. U dak inkunu qegħdin nittrażmettu l-fidi tagħna l-oħrajn. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Naddu għat-talbiet. Fil-providenza tiegħek mulej inti bat lil San Dominku ħalli jġeddet il-Knisja tiegħek. Żomm ħaj l-Ispirtu tiegħu fostna f'dan iż-żmien ta' tiġdid nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inti għażilt lil San Dominku ħajxandar il-verità tal-fidi reġġa' lura fih dan il-Knisja lil dawk li tbedu minna. Ħaffef il-waqt li fih daw kollha li jistqarru li Kristu huwa l-mulej ikunu l-koll flimkien fi Knisja waħda tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U inti rrid li San Dominku iwaqqaf familja reliġjuża għat-tixrid tal-verità. Iqaf magħna ħalli aħna wkoll nibqgħu dejjem leali lejn il-verità u nagħtu xhieda liha quddiem id-dinja bl-imġieba tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U issa nistieden lilkom semmiha
ejjew nitolbu fil-qalb tagħna it-talba tagħna. Dawn it-talbiet nitolbuhom bi Kristu Sidna. Amen. Ejjew nitolbu l-aħwa ħalli dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej bl-interċessjoni ta' San Dominku, isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek, wettaq u ħares bil-grazzja tiegħek il daw kollha li jiddefendu l-fidi bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. L-aħwa hija ħaġa verament sewwa u xierqa li aħna llum inġbarna biex il-Alla irroddulu ħajr. Fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Illa li xbija terġa' ssejjaħ il-bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu. Għalhekk l-aħwa ejjew issa ninaqdu mal-qaddisin u mal-anġli kollha u bil-ferħ ta' qalbna intennulu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola tas-smewwiet. Mulej inti l-qaddis, lajn ta' kull qdusija. Nitolbu l-barka tiegħek fuq il-ħobs u l-imbit, għamel li jsiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Aziz. Meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati, Ġesu ħa il-ħobs. Għamel talba ta' rat il-ħajr, birek, qasam, imbagħad innewwilulhom għalilhom ħudu u kulu l-koll minn dan. Dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara li kila Ġesu ħall-kalċi bl-imbit talab u radlek il-ħajr. Il-kalċi newwilulhom għalilhom ħudu, ixorbu minnu l-koll. Dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha u għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. U dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
U dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa t-tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Sakemm jerġa' jiġi nagħmlu dan b'tifkira tiegħu. Aħna noffru dan il-ħobs li jagħti l-ħajja u dan il-kalċi li jsalvana. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja li hemm xerda mad-dinja kollha, li tolbu għall-insara persegwitati u għall-umanità li qiegħda tbati minħabba l-gwerer, li tolbu għall-Papa Leone, għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Joseph u l-Isqof Anton, li tolbu għas-saċerdoti, għall-missjonarji u għall-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien u ftakar fil-eżis mejtin tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll, għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem ma' Marija, ma' raġel ġus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Dominku u mal-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Jew ninaqdu flimkien komunità waħda nisranija u nitolbu flimkien. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabnik ħlisna mid-deni. Fit-tieba tiegħek għatina l-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub, mħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. U l-mulej Ġesu li l-apostli kien jgħidilhom ejjew għandi u jiena nagħtikom is-siliem. Tħares lej dnubietna ma ħares lej il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-siliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Kulħadd jagħti l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U tiddanu il-ħaruf ta' Alla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin aħna li ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu,
Jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U lejn nitolbuk biex il-Knisja tiegħek titwettaq bil-qawwa ta' dan is-sagrament tas-sema. Il-bih tqarbilna llum fit-tifkira ta' San Dominku. Għamel li bħalma hija mxiet ħafna il quddiem bil-predikazzjoni ta' dan il-qaddis, hekk ukoll issib l-għajnuna tat-talb tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U issa iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fl-isem tal-Missier tal-Iben. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija n-numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom u fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesina u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' talb tagħna Ġesu twelet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna
bħalma nafru l-minu ħati għalina la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا مولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا مولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا مولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Gloria للمسير وللابن وللسبيرتو السانتو. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima, urina l-inti jomna għalik ismat tal-btana. Ġesu twelet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tieni misteru tal-ferħ meta Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt natek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفرات tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlab għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. السلام عليك ماريا بالجراتسيا ممليا المولي مياك
imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Islim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ meta Ġesu twieled fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi jaħfirilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tal-ferħ. Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni, amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Is-slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Is-slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina Uri li inti jomna għalik isma tal-btana. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha l-iktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju mad-dutturi. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobietna, bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni, amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. السلام عليك ماريا بالجرازيا مملية الملي ميك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفروت الجفتياك جسوم Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. السلام عليك ماريا بالجرازيا مملية الملي ميك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفروت الجفتياك جسوم Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. السلام عليك ماريا بالجرازيا مملية الملي ميك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفروت الجفتياك جسوم Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. السلام عليك ماريا بالجرازيا مملية الملي ميك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفروت الجفتياك جسوم Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. السلام عليك ماريا بالجرازيا مملية الملي ميك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفروت الجفتياك جسوم Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. السلام عليك ماريا بالجرازيا مملية الملي ميك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفروت الجفتياك جسوم Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. السلام عليك ماريا بالجرازيا مملية الملي ميك امبيركا انت فوسط النساء امبيرك الفروت الجفتياك جسوم Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina l-intijomna li kismat tal-tana, Ġesu twelet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tijaj jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irweħ kolla l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijek. Salve Regina, Slim Slim Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewa, tamatana slim għalik. Lilek inajtu għali xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Eja mela avukata tana, dawar lina dawk lajnejn tijek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turfnament il-ġesu, frott imbirek tal-ġuf tijek, o ħanina, o pija, o helwa, o Verġin Marija. Tlopalina għaddi sommalla li tolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Bissirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Tina l-lum, aħfrinna d-dobietna, palma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Is-silim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Bissir eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu mqaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om tal-ittama. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba.
Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġvida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġeli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella is-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, Ħen għalina tlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu, għatililna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem verġini, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għall-ispirti tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, Silem għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, li l-Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Marija mia Kristu trawmet bħala adulta, għaddeġ Giuseppi kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqilalna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull teni. Amen. San Giuseppe Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Dominku, Itlob għalina. u intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbirek San Giusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġel u l-Qaddisin kollha tiegħu.